Għaddejjin l-aħħar preparamenti biex il-ħadd li ġej fis-sala tad-Dar Ċentrali tittella maratona ġbir ta' fondi bris il-ħidma ma taqta' xejn li qed jagħmel il-Partit Nazzjonalista. Għal din l-okkażjoni qed jitħejjew logħob u divertiment li żgur se jogħġbu lill-membri kollha tal-familja waqt ix-xandira li se tibda fis-satejn ta' wara nofsinhar u tibqa' għaddejja sal-11 ta' filgħaxija. Matul ix-xandira ma joqsux ukoll għad kbir ta' rigali li se jkunu qed jittellaw minn ħin għal ieħor minn fost dawk li jkunu taw donazzjoni bit-telefon jew billi jżuru personalment id-Dar Ċentrali. Fil-fatt fid-daħla tal-binja wieħed se jkun jista' jagħti d-donazzjoni tiegħu kif ukoll jittessera jew iġeddet it-tessera tiegħu fi stands li se jittellaw għal tal-apposta. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech żar l-aħħar tħejjiet fejn sellem lil ħaddiema u lil volontieri li qed jagħtu ħinhom biex jittella l-aqwa prodott għat-telespettaturi ta' Net Television. Sar ħafna xogħol mill-ħaddiema, mill-volontiera tal-partit, tal-Media Link ukoll. Hemm ħafna entużjażmu, ħafna ideat, ħafna kreattività u li din il-kreattività nixtieqha tkompli tikber anke biex il-partit ukoll issa mill-parti finanzjarja kellha jrid fil-maratona li għandna propju l-ħadd tkun ukoll ta' suċċess. U wassal ukoll l-appell tiegħu lil dawk li jħossu li għandhom ikunu ta' appoġġ għall Partit Nazzjonalista f'din il-ħidma tiegħu. Fadal biss ingredient wieħed li huma intom li qegħdin in-nies li qegħdin isegwu il-nazzjonalisti kull min irid jgħin il dan il-partit biex ikompli jissaħħaħ, ikompli jikber, ikompli ikun jista' jwassal il-messaġġ tiegħu. Matul il-maratona tal-ħadd se tittella l-Lotterija PN li oriġinarjament kellha titla' ftit ta' xurilu, madankollu minħabba l-pandemija tal-coronavirus din kellha tiġi posposta. Fil-waqt li qed isir l-appell biex dawk li jixtiequ jipparteċipaw isegwu u jagħtu d-donazzjoni tagħhom minn djarhom jew billi jkellmu lil xi membru tal-Kumitat Sezzjonali fil-lokalità tagħhom, it-tmexxija tal-Partit Nazzjonalista qed tara li jkunu segwiti ir-regolamenti kollha marbuta mal-pandemija tal-coronavirus fil-każ tal-persuni li l-ħadd iżuru id-Dar Ċentrali.